Skont midja internazzjonali l-whistleblower Russa Marija Evimova, is-sors li għaddiet l-informazzjoni lill-ġurnalista maqtula Daphne Caruana Galizia se tingħata ażil fil-Greċja wara li tat ruħha bidejha lill-awtoritajiet Griegi nhar it-Tnejn li għadda. F'sit partikolari membru parlamentari Ewropew ġie kkwotat jgħid li issa deċiżjoni ifidejn il-Prim Ministru Grek Alexis Tsipras. Fil-waqt li l-membri tal-Parlament Ewropew mill-gruppi politiċi kollha qed jinsistu li l-awtoritajiet Griegi jipproteġu lil whistleblower tal-bank Pilatus Marija Evimova. F'stqarrija konġunta l-MPs qed jinsistu li l-awtoritajiet Griegi jissiguraw li Evimova ma tintbagħatx lura Malta, li joffru ażil lil Evimova u l-familja tagħha, kif ukoll biex jagħtuha l-protezzjoni u jassiguraw li tkun f'post sikur. L-istqarrija firmata minn 36 membru parlamentari Ewropew tikkwota wkoll li quliet il-ġurnalista maqtula Daphne Caruana Galizia li sostnew li l-istituzzjonijiet Ewropej fallew milli jipproteġu lil-ommhom u għalhekk issa għandhom jipproteġu lis-sorsi tagħha, jiġifieri lill-whistleblower Russa. Evimova kienet inħarġitilha mandat ta' arrest kemm minn Malta u anke minn Ċipru. Madankollu l-avukat tagħha qed jikkontesta il-mandat ta' arrest li l-Pulizija Ċipriotta qed tgħid li ħarġet. L-avukat Alexandros Papasteriopoulos għalli għandha biss mandat ta' arrest minn Malta. Il-whistleblower Marija Evimova kienet impjegata tal-Bank Pilatus u xut ewlieni f'każijiet ta' korruzzjoni u ħasil tal-flus. Minn barra mix-xhieda ta' Evimova, Pilatus Bank inkixef bħala bank tal-ħasil ta' flus għal nies fil-poter f'Malta u l-Azerbajġan. Bi prova oħra ta' dan ikun l-arrest fl-Istati Uniti taċ-ċermen tal-istess bank. Wara qtil ta' Daphne Caruana Galizia, l-whistleblower Marija Evimova qalet li kellha taħrab minn Malta għaliex beżgħet għal ħajjitha u s-sigurtà tal-familja tagħha. U wara li l-biża' u l-pressjoni ta' arrest komplew jikbru, it-tnejn filgħaxija marret istess għand l-awtoritajiet Griegi.